Dafni kella raġun. Kem il-darba ednija din? Dafni ġiet assassinata għax kella raġun. Klima jot. Ġiet maqtula min habba klima. U għalek edinaw il-lum għal-dar boħra, fil 16 ta' xar, biex nerġaw najdu l-dinja li dafni kella raġun. Kella raġun kważi 10 s-nini lu' f 2015, meta daqqet l-allarm dwar il-beħk ta' isptarijiet ta' Saint-Clux Karin Greco Taudesh. Kienet ġa' xamme ġurdin. Dafni kella raġun fl-20 ta' Marzu 2015 meta kixfet li diġa kien sar deal ma l-Oxley Capital Group ta' Singapore li ma kellom jaqsmu xej ma l-isptarijiet u kura medika. Għaltilna li l-gvern kien bis ta' parsi et jamel public call. Dafni kella raġun fis 26 ta' Mejju 2015 meta kixfet id-dettalji ta' diretturi ta' Oxley Capital, Vitals Global Healthcare u Bluestone Investments Limited u spiegatilna il-ħadma ta' bejnietum. Dafni kella raġun fil-31 ta' Mejju 2015 meta publikat fuq il-websajt tagħha Due Diligence Report u ġibditilna l-attenzjoni li Vitals kienet kumpanija fazzulla li ma tistax timmanġja l-proġett. Għaltilna u kol li ramtu muluri u għabis vetrina għall istess kukkanja li ġo esposti fil leaks tal-Panama Papers. Kix li kiet Kembri u l-ambasġatur ta' Malta dubaj wedu li l-Vitals Global Healthcare li se jirpu l-proġett tal-privatizzazzjoni tal-isptarijiet jek jahdmu ma' ramtu muluri u xawkat għal ċawdri. Fl-axħar snin ta' ħajjeta, Kompleti z-zomna aġġornati dwar l-iskandlu tal-isptarijiet. Awzatna il-kol, darba wara l-oħra, u kella raġun kull darba. Kella raġun dak-izmin, għanda raġun issa u jerġaj kolla raġun. Għax il-klim taħħa għadu jott. Infatti, il-klim kollu jgħot. Anki il-klim użati mill-Prim Ministru tana u mill-Ex Prim Ministru dizonorat. Fatt tentati d-disprat Orwelljan u biex issaħħan l-Rjus, il-Prim Ministru ħoloq babaw ġdid. L-establishment. Għaxħalieħ komdu iċappas li l-kull min ma joġbux b'din it-tikketta. Għajjar l-establishment li l-ġudikatura, li l-oppozizjoni, l-attivisti ta' soċieta ċivili u anki l-monika ġus. Stramur, mon, kiexifna. Sadat, jit fil il-secret handshake tal l-establishment ta hu? Mux daħ għax ma waqafx fuq l-establishment, ma Le matarax. Għax jiqafem meta jista jame l-iktar xsara. Il-Prim-Ministru tana decida li jpoġġi l-ġudikatura fil-periklu billi akkużom b-terrorizmu politiku. Terrorizmu definizzjoni nom l-użu illegali ta' violenza u intimidazzjoni specialment kontra l-pajzani biex tilħa' anjiet politiċi. Ġifiri, Roberta Berra effettivament, akkuza li l-Magistrat Gabriel Lavella bi, -viol bi, violenza u intimidazzjoni. U għal l-udjenza tijaw li kienet d dġammim li biex jibqaw kalmi u biex jirrezistu l-provokazzjoni. Issa, ħatma ma kien etiħossu provokat, sa dakil ħin, u l-Prim Ministru reġa babaw iħor. Imma għalix jieqafem meta jistajam l-iktar xsara, no? komplaj id-doza billi insinwa li l-amministrazzjoni korretta tal-ġustizja miex fidejn il-maġistrati u l-imħalfin ta' partijeni għal-poplu. Ġifiri, fl-istess nifs, roba tabella et jajdilna li et niġu attakkati u li nistaw nieħdu l-ġustizja fidejna. Allura xnamlu meta jajdulna li l-edowa et jattakkawna. Niddefendu l-nanfusna le, billi nattakawom l -ura. Il-kelma ta' Prim Ministru għanda impat qawwi fuq il-poplu u dana bella jafu u jafu sew. Et jappella għall kalma u fl-istess nifs et jisaxħan l-rjus. Et jabbuża mill-autorita li għandu. Et jabbuża mill-autorita li għandu billi keskes li segwaċi tijaw. U aħna nafu xieġri meta ninċitaw il-nis għal-violenza noħol u atmosfera idejali biex min għandu xieħbi, min għandu min xi jaħrab, jasal li jordna assassinju. Imma istaj mis li natu naqraħar sa lej il-klim tal-ex Prim Ministru Dizonorat, Joseph Muscat. Il-familja -familj -il għina lesti, lesti l-esti għal-ġliet. Inħosni isni bħala bokse irtirat, imma għetin xommi il-ġliet. Dawk li vintaw din l-istoria fantastika ser jispiċaw jitkisru. Iet firringu l-est għal-ġlida, l-est għal-taqbida u l birax in għattaħħum biċiet l-dawn. Għalix dan l-użu kollu ta' metafori violenti. Għax kull kelma tot. Għax kull kelma toħloq dinja oħra f minn min għet jismaxħa. In-nis Aħna nisimaw il-klim nis u n-nis jirreġġiċu. Kem Robert Abela u kif kol Joseph Muscat jużaw il-klim taħħom bil-reqqa. Irridu jintimidaw u jibbezzaw li l-kull min ma jaqbilx maħħom u jiridu jimbtu l-ideja ta' violenza fl-imħuħ. Għala, min Forsi għal-meta jieġu bżonna? Kull kelma tot kull kelma tot, meta Joseph Muscat jitkellem dwar l innocenza sorry, meta jitkellem dwar il-taparsi innoċenza tijaw. Issa, kiku jien innoċenti, ma neċ jekk jinsabu l-provi nkun assertiva f'dak li nejt. Kiku jien kont il-provi mux ser jinsabu għax ma jesistux. U zgur li ma najċ li jien konvinta mill-innoċenza mil mill tijaj, nejt li minix ħatja. U zgur li ma najċ jekk jek nidza bħati, nejt minn flok, Minix ser nidza ħatja għax minni ħatja. Ovvja. Kull kelma tot. Klim defni kien u għadu jott. U Daphne kella raġun. Grazzi.